fl-eternità u issa lil-hinn miż-żmien Alla ried jingħaraf. Jagħmel li sseħħ id-dinja u jagħtiha kurrent proċess li bih id-dinja u l-bnedmin ta' ġo fiha jsiru aktar spiritwali u fl-aħħar jaslu biex iweldu lil Alla innifsu. Bih ġie magħmul kull ma ġie magħmul. Alla jagħmel il-bniedem kif jgħid il-ktieb tal-Ġenesi billi jonfoħ l-ispirtu tiegħu stess fil-materjal tad-dinja. F'sens profond dan ifisser li il-ħalliq innifsu qiegħed iwellet. Dan it-twelid huwa okkażjoni speċjali, tremenda. U Alla ħares lejn il-ħolqien u l-bniedem u ra li kien tajjeb. Allura wara ħafna żmien Marija weldet lil Ġesu. U dan it-tieni twelid huwa okkażjoni speċjali, tremenda. Mbierek il-frott tal-guf tiegħek. Dan l-ewwel milied sar sabiex Ġesu aktar tard seta' huwa stess iwellet. Permezz tal-persuna tiegħu stess u ta' ħajtu u mewtu wellet preżenza divina fid-dinja, preżenza aktar ġdida u sħiħa, ir-renju t'Alla fina, fostna u fid-dinja. Dan allura kien it-tielet twelid trement. Ġesu nnifsu donnu juża din it-tixbija tat-twelid biex jispjega il-missjoni tiegħu. Meta Ġesu wellet permezz ta' ħajtu u mewtu, dan kien twelid ikkomplikat u bluġieħ. U ħbiebu dak iż-żmien u wkoll issa jaqsmu miegħu ftit mill-luġieħ. Ftit qabel ma kienu se jarrestawh u joqtluh lil sħabu jgħidilhom għad iġġarbu n-niket imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun setilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ. Hekk intom. Issa tħossukom imdejqa imma għad nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma joħodulkom. Fl-aħħar nett hemm twelid ieħor, ir-raba' twelid meravigliuż illi wasal żmienu. U għal dan it-twelid Alla qed jistenna u l-univers qed jingħaj bluġieħ ta' tqala. Dan huwa t-twelid fejn kull wieħed minna jippermetti lil Kristu jitwielet f'qalbna u jiddi minn ġo fina għal ġo ħaddieħor fil-ħemda tagħna, fid-tbissima tagħna u fil-ħidma ta' mħabba tagħna lejn il-bidla fid-dinja. Kemm jien lesta liha din it-tqala? It-twelid għal meta hu? Li jinwellet jien huwa mhux biss ir-raġuni għax neżisti, iżda dan huwa wkoll ir-raġuni għax id-dinja stess teżisti.